Aktar minn 40 student minn skejjel differenti jingħataw rikonoxximent ta' riżultati eċċellenti li kisbu fi 3 kompetizzjonijiet internazzjonali tal-matematika. Il-livell edukattiv ta' dawn l-istudenti ivarja minn dak primarju għal post-sekondarju u tul is-sena skolastika li għaddiet tħarġu mill-allima tagħhom biex setgħu jikkompetu barra minn xtutna. Fil-preżenza tal-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo tkellmu b'sodisfazzjon dwar l-esperjenza tagħhom. Martina Grima, studenta ta' 6 sena mill-iskola primarja tan-Naxxar, ħadet sehem fil-kompetizzjoni Super Thematic u klassifikat fis-6 post minn aktar minn 41,000 student. Kellna tablet u fuq kienu jiġu l-cards u aħna kellna naħdmu s-somma malajr kemm nistgħu. Isa itikna eċitament, kif se tmur u l-maths vera ġobni. Chanel Kassar hija studenta ta' 11-il sena mill-Kulleġġ San Ignazju li għamlet unur lil Malta fil-Bulgarija waqt il-kompetizzjoni Mathematics Without Borders. Spjegat li kollox beda minn nomina mill-iskola tagħha għal kompetizzjoni lokali u minn hemm qatt ma ħarset lura. Jiena fil-preliminari fit-tlieta f'kollha ġib bronz u anke Bulgarija fit-tim u anke l-individwali ġib bronz u bronz. Ma f'Bulgarija kulħadd ġab medalja, mhux kulħadd ma fit-tim u kulħadd fl-individwali, imma fuq kollox kulħadd tal-inqas ġab medalja waħda. Melanie Qasa Sammut, l-uffiċjal edukattiv tal-matematika għall-iskejjel primari, fissret li l-iżviluppi li kien hemm fis-suġġett li ħafna kienu jistkerħuh illum qed iżidu l-esperjenza pożittiva. It-tfal jieħdu gost jagħmlu l-matematika, l-matematika tista' tik opportunità tilab, tieħu gost, tidħol għal sfida, okej daqqa terbaħa daqqa le, tuża moħħok biex taħseb kif edna dal-għodu ħiliet li fil-post tax-xogħol għadha pitada. U anke fil-ħajja ta' kuljum kellna tifla rrakkuntatilna kif anke meta tixtri xi ġelat, qed tuża l-matematika, jiġifieri inti taf il-matematika. Hija ħila importanti sa kif edna l-ewwel importanti li l-istudenti nagħtuhom matematika għal-livell tagħhom, adatta tal-livell tagħhom. Bla dubju li kieku dan il-kompetizzjonijiet isiru għal suġġetti oħra, l-istudenti jitlu għalihom bruhom u bġisimhom. Hija esperjenza ferm sabiħa u jitek titgħallem iktar jisu b'mod differenti imma mhux bl-istess mod tal-iskola u jitek hekk titgħallem iktar ma' tfal oħrajn li jisom huma jafu xi ħaġa inti taf xi ħaġa oħra u flimkien ta' tkun isbaħ l-esperjenza. Jekk ikun possibbli iva xija xi ħaġa sabiħa u iktar jkollok ċans biex tidħol fihom imbagħad. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.